Aktar minn 4.000 ħaddim fil-serviz ta' s-saxħa publika sej kunu eddin jihdu pagi u kondizjoni taħjar wara li ġow iffirmati ftejim settoriali ġodda għall-infermiri il-Webel u l-Lisigi Technicians prezenti għal-dawn il-ftejim. Kinem il-Prem-Ministru Roberta Bela li s-sosna li dan u xida għawija ta' gvern impenjat li investi bil-gbir fl li jumma taġġit għal-komunita. Investiment fil-bnidem, investiment fizzazax aħtana li se jazlu karriera f'din il-vokazzjoni tant importanti kem titkun dedikat biex tasel il-professjoni ta' ners, ta' wiebel jew ta' ECG Technicians, u l-lum għandek da' zewġ ftehmiet kollettivi illi se jkunu ta' xprun bil-kondizjonijiet ġodda li għedin joffru biex aktar zazax jazlu din it-triq vokazzjonali. Fruqat li enfasidza ir-redal għvern li tajab il tal ħajja fil-serkif din iwahda fħolqa ta' inizjattivi. Ta' zewċ ftejmit kollettivi il-lif firmajna l-lum sej kunu għedin l-akwa pagi l-akwa kondizjonijiet ta' xol li kien għattem għal-dan it-let professjonijiet u għemmek fejwihet jaraw koll l-importanza ta' ekonomija b biex imbad dak li trendi l-ekonomija jkun jistajġi investit f-setturi tant-importanti bħal-dak ta' s Minnaħtijaw il-President tal-MUMN Pol Pac id deskriva dan il-20 bħala storiku u tenna li jem bosta beneficji fostom għal pazjenti u għanke għal-infermira u l-wibel nfusom dan e kif dawn tal axar u aktar motivati. L-agreement li t-nifirmaw għallum u l agreement li għallu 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 u għallu għallu u għallu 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 madwar id-dinja u kimot pol li namlu dal-agreement għal-ġit tal-poplu malti. Għal-firmar ta' dawn il il il-Prem-ministru kien akkumpanjat mid-deputat Prem-ministru u Ministru għas-Saxha Chris Fern u mil-Ministru għall-Anzineta Attiva, Joet Janabela.